Ħafna jinsabu inkwetati minħabba nuqqas ta' infurzar fil-kapitali, negozji stess qed jgħidu li l-belt ħallit ftelqa. L-Ombudsman qed jgħid li ċertu toroq spiċċaw qishom caravan site, iżda għall-MTA din hija biss perċezzjoni. L-inwejtu s-siġġitu l-infurzar mill-MTA. Xi kultant issir kritika li jisma' fuq l-infurzar tsir titli xejn. Inti x'ti kommenta? Le, dik hija perċezzjoni. Għaliex? Il-perċejja appuntu għax l-infurzar x'tifhem bih? Din l-istqarrija miċ-Chairperson tal-Awtorità tat-Turiżmu Gavin Gulija saret fuq ix-xandir nazzjonali. Bl-Ombudsman ftit tal-jiem wara iwaqqab mod dirett dak li ntqal dan meta ddikjara li fi triq il-merkanti tantem tinet u strutturi goffi illi saret qisha caravan site. Id-dikjarazzjoni tal-Ombudsman saret il-ħamis wara li ħareġ ritratt ta' ambulanza imwaħħla f'nofs strada merkanti. L-Ombudsman qal ukoll li din is-sitwazzjoni esponit biss farka tal-problema illi l-uffiċċju tiegħu ilu snin jitkellem dwarha bir-rakkomandazzjonijiet tal-Ombudsman jibqgħu fuq l-ixkaffa. Din is-sitwazzjoni qed toħloq inkonvenjent kbir iżda fi kliem iċ-Chairperson tal-MTA mhux veru li qed ikun hemm nuqqas ta' infurzar. Xi kultant issir kritika li jisma' fuq l-infurzar tsir titli xejn. Inti x'ti kommenta? Le, dik hija perċezzjoni. Din tal-perċezzjoni hija l-aħħar minn sensiela ta' stqarrijiet minn esponenti tal-Gvern wara l-appelli biex inpoġġu l-iskart fil-friża, il-parir ta' Transport Malta biex noħorġu tard mid-dar ħalli nevitaw it-traffiku u l-appell biex nevitaw li naqsmu l-fliegu bejn Għawdex u Malta fil-jum tal-Ħadd bejn il-5 u 8 ta' filgħaxija.